Il-Prim Ministru Robert Abela insista li f'Kemuna m'għandux isir żvilupp fuq art mhux mittiefsa u allura saħaq li għandu jirrenja l-bon sens fil-proġett ta' lukanda f'Kemuna fejn l-iżvilupp isir fuq l-art diġà żviluppata u mhux fuq medda ta' art ikbar. F'intervista mal-editur tal-Malta Today Kurt Sansone, il-Prim Ministru nnota s-sentiment tal-pubbliku li mhux ma jridx żvilupp fil-proġett in kwistjoni, iżda ma jridx li tittieħed iżjed art għal żvilupp fuq Kemuna. Ejja nieħdu l-eżempju ta' Kemuna. L-iżvilupp illi qed jiġi propost mill-privat ġewwa Kemuna. Alla ħares ma jirrenjax il-buon sens hemmhekk, alla ħares l-iżviluppatur ma jagħtix każ ta' dak li qed jgħid il-pubbliku, dak kien il-messaġġ li jibgħat lill-awtorità tal-ippjanar. Minn hawnhekk nibagħtu wkoll lill-iżviluppatur. Il-pubbliku hemm barra mhuwiex qed jgħid ma jsir żvilupp, hija lukanda illi min jaf kemm fi żmien kienu jmorru Maltin u għawċin jistrieħu fiha, il-pubbliku mhux qed jgħid ma jsir xejn, imma dak li qed jitkellmu n-nies għandu ħafna mill-buon sens li qed jgħidu isma' għaliex għandu jkun hemm footprint ikbar minn dik li hemm illum. Il-Prim Ministru kompla jiġi mistoqsi dwar it-tema ambjentali u weda ewlenija tal-Gvern li jinvesti biex ikollna iżjed spazji miftuħa, fosthom bħal dak li nfetaħ fl-aħħar jiem f'Benajsa fejn il-familji għandhom issa wkoll daqs żewġ grounds tal-futbol fi spazju aħdar ieħor għad-gawdija tagħhom. Benajsa art li l-Partit Nazzjonalista rrid jagħmilha estensjoni tal-Freeport u landfill bis-Swit qal il-Prim Ministru u jirrimarka kif il-Gvern tiegħu poġġa benchmark għoli ħafna biex pajjiżna jkollu iżjed spazji ħodor fi żmien ta' prijoritajiet ġodda fosthom dawk ambjentali. Il-Prim Ministru Robert Abela rrimarka fuq il-ħtieġa tal-bilanċ fl-iżvilupp u nnota kif mitjum mill-ewwel mandat li natawhom il-poplu taħlura lill-poplu l-art taż-żonqor. Qal li l-Gvern tiegħu bagħat messaġġ b'saħħtu wkoll dwar li ħondoq ir-rummin m'għandux jiġi żviluppat. Dr. Abela rrefera wkoll għal każ ta' pompa tal-petrol fil-Gżira fejn qal li hu bagħat messaġġ ċar lill-awtoritajiet biex jisploraw soluzzjonijiet alternattivi wara li fl-1999 kienet ittieħdet deċiżjoni biex titwessa triq u għalhekk il-pompa kellha tiċċaqlaq. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem ukoll fuq l-investiment fin-nies u l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern għal stabbilità fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel filwaqt li rrikonoxxa l-isfida ewlenija tiqpa dik tal-għoli tal-ħajja. Introduċejna prinċipju ġdid li japplika għal low income earners illi bis-saħħa tiegħu meta jiskattaw ċertu ċirkostanzi u f'dal-każ allura ġraw kollha dak iċ-ċirkostanzi se jkollok dal-benefiċċju illi jingħata biex jagħmel tajjeb għall-għoli tal-ħajja. Qalulna u meta ħajjiġi dan tajna żmien li meta se jitħallas u ċekk wasal għand in-nies u dan huwa mekkaniżmu li se nħalluh fis-seħħ. Mistoqsi fil-bidu tal-intervista dwar 10 snin ta' Gvern Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela irrimarka għal ħafna tajjeb li sar fosthom fil-qasam soċjali u f'dak ta' drittijiet ċivili u rrikonoxxa li qed jiġi indirizzat dak li seta' sar aħjar. Il-Prim Ministru tenna l-prinċipju tal-umiltà anki quddiem l-akbar mandat elettorali fl-istorja ta' Malta indipendenti u saħaq kif il-Gvern jaġġusta u jħaddem politika għar-realtajiet tan-nies. Però għalija l-messaġġ li joħroġ mir-riżultat kien wieħed ta' aktar umiltà, tal-importanza li nkunu aktar umli ta' kuljum. Kull tellieqa elettorali u dak messaġġ li nibgħatu konsistentement titlaq xejn b'xejn. U għalija xejn b'xejn huwa xi ħaġa li nżomm f'moħħi ta' kuljum. Issa wkoll li sen oħra għandna test elettorali ieħor, kull messaġġ li joħroġ mid-deċiżjonijiet tal-poplu f'moħħi nżommu bħala li rrid naħdem iżjed biex nibqa' nirbaħ il-fiduċja tal-poplu Malti u